Anzjani mħawda, Ministru jgħid mod u Segretarju Parlamentari jgħid mod ieħor. U l-Gvern stess spiċċa joħloq konfużjoni dwar kemm se tkun iż-żieda fil-pensjoni. Wieħed jispiċċa jgiddeb lil ieħor. Saqsi ħaġa l-Onorevoli Pannis. U qal, inti jakkusa sejtu l-pensjonanti kemm ħajjieħdu jekk hux 5 liri. 5 euro. Jew inkella 5 liri 175 tal-oli tal-ħajja. Issu għallek ħajjieħdu 250. Ek ħajjieħdu 250 ħatiġi 5 liri fil-ġimgħa. Jekk ħajtuhom il-5 liri 175, jiġifieri jiġu 675, għandhom 351 fis-sena. 5 liri ħajtuhom għax jiena smajt ħajtuhom 325 u 175 tal-oli tal-ħajja. Issa lilu qed nisimgħu jgħid 5 liri u 175 jiġu 675. Jista' jiċċaraħħilna sew please. Mela, għandek li għandek pensjoni llum, is-sena d-dieħla ħajkollok 5 euro fil-ġimgħa mhux lira ġdawk spiċċaw sinjura. 5 liri spiċċaw, 5 euro ħatiħu, 5 euro fil-ġimgħa plus il-175, jiġu 675. Li meta taqqadhom f'kollha, għaliex inti għandek skont il-ġimgħat, għandek żieda ta' 260 fis-sena. Ġifieri għandek 260 fis-sena. Mhumiex liri Malti imma huma euros. Huma euro, ġifieri inti ħatieħu 675 euro fil-ġimgħa li jiġu ekwivalenti għal 260 euro mhux liri Malti fil-ġimgħa. Okay? 6.75 times 52. Nix nifhem. Okay. Huwa ċar li s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani lanqas kalkolu sempliċi ma kien kapaċi jagħmel. Bil-Ministru Michael Falzoni konferma li l-anzjani se jieħdu żieda ta' 5 euro u mhux ta' 6 euro 75 ċentesmu. Bil-żieda li ħatinata din is-sena d-dieħla fejn il-pensjonanti tagħna kollha u din nixtieq nagħmilha ċart nitkellmu fuq kull min għandu pensjoni tal-Gvern. Sew jekk hija kontributorja, sew jekk mhijiex kontributorja, sew jekk ħallas għaliha, sew jekk ma ħallas għaliha. Hemmhekk ħajkun hemm żieda ta' 5 euro fil-ġimgħa, illi għandek 1.75 ċentesmu illi jirriflettu l-għoli tal-ħajja u 3 euro u 25 ċentesmu li jirriflettu żieda netta f'dik li hija l-pensjonanti illi għandhom kollha xi forma ta' pensjoni min-naħa tal-Gvern. Ħajġu 6.75 times 52 weeks ħajġu 351 euro. Mela jiena li ħanamel huwa dawn huma li għaddu li mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali hija ċara żieda fil-pensjoni ta' 5 euro fil-ġimgħa inkluż il-kola illi kollox jiġu żieda ta' 260 fis-sena. Imma żomm naqra għaliex għandek raġun għaliex iż-żieda 5 jekk tagħti il-5 euros times 52 tajjeb ħajġu 260. Għaliex inti tal-oli tal-ħajja dak ma jkunx. Mhux appuntu għalhekk jiena. Il-verità hi li żieda ta' 5 euro l-pensjonanti tfisser tnaqqis ta' 2 euro fil-ġimgħa fuq is-sena preċedenti, l-ekwivalenti ta' 104 euro fis-sena fil-pensjoni li jirċievu.